Għal-Partit Nazzjonalista l-anzjani dejjem kienu s-sisien tal-valuri għax kienu dawk li sawru l-pajjiż kif inhu llum. Kliem l-eks Prim Ministru ex-kap tal-Partit Nazzjonalista Lorenz Gonzi waqt sessjoni speċjali ta' Niltaqgħu Ma' organizzata mill-Assoċjazzjoni Pensjonanti Anzjani Nazzjonalisti fl-okkażjoni tal-Jum Dinji għall-Anzjani. Lorenz Gonzi fakkar kif Gvern Nazzjonalista wara l-ieħor ra li jsaħħaħ is-servizzi għall-anzjani, partikolarment biex dawn kemm ikun possibbli jibqgħu jgħixu fil-komunità. Għalli jekk wieħed ħares lejn is-servizzi li l-anzjani gawdu minnhom, isib li dawn kważi kollha inħolqu mill-Partit Nazzjonalista. Tenna li l-Partit Nazzjonalista dejjem raw ukoll li l-anzjani jibqgħu jaħdmu tant li kien tal-pensjoni anke lil min jibqa' jaħdem. Dan fil-waqt li ra li l-anzjani jieħdu l-pensjoni sħiħa minflok iż-żewġ terzi kif kien jagħti l-Gvern Laburista ta' Dom Mintoff. Barra minn hekk, Gvern immexxi minnu kien ta' 300 euro lill-anzjani li jibqgħu jgħixu fil-komunità fil-waqt li żieda tal-għoli tal-ħajja ukoll bdiet tingħata sħiħa lill-anzjani kollha. L-eks Prim Ministru fakkar li l-gvernijiet nazzjonalisti taw dinjità lill-anzjani bil-ħolqien ta' San Vincenz de Paul li ħapost ħasserħ li kien qisu kundanna għall-anzjani tagħna. L-attività tal-APAN kienet indirizzata wkoll mill-eks Ministru Luis Gallia li fakkar kif Gvern Nazzjonalista immexxi minn Edifene Kadami fl-1987 fetaħ residenzja għall-anzjani f'ħafna lokalitajiet fil-waqt li ra li t-taħriġ lill-infermieri u l-carers jittella fil-livell universitarju. Għal dan il-an kien infetaħ l-Istitut għal-Kura tas-Saħħa fil-waqt li l-lum jingħataw degrees u anke masters kif ukoll korsijiet fl-MCAST. Luis Gallia qal li llum qed naqtaw il-frott ta' dik il-viżjoni li dejjem kellhom gvernijiet nazzjonalisti meta qed ikun stmat li sa 10 snin oħra 25% tal-popolazzjoni se jkollha aktar minn 65 sena, fil-waqt li 15% oħra se jkollhom aktar minn 75 sena. Matul il-laqa li għali attendiet ukoll il-kellima tal-Partit Nazzjonalista Marija De Guara ingħatat tislima lil Mario Mifsud Bonnici u l-eks segretarju parlamentari Antoine Mifsud Bonnici li għal diversi snin serva fis-sigurtà tad-Dar Ċentrali tal-Partit Nazzjonalista. Sa dan it-tant fis-qarrija għal dan il-Jum Dinji, il-Partit Nazzjonalista qal li gvern ġdid immexxi minn Bernard Grech jibqa' kommess li jiżgura li l-pensjonijiet mhux biss ilaħqu mal-għoli tal-ħajja, iżda anke jiggarantixxu kwalità aħjar ta' ħajja. U għalhekk li min issa qed jipproponi żieda adekwata fil-pensjonijiet fil-waqt li jżid u jkompli jsaħħaħ is-servizzi residenzjali u fil-komunità kif ukoll jiżgura li dawn ikunu aktar faċilment aċċessibbli u mingħajr dewmien.